Il-Ministru Silvio Xkembri kien skomdu immens biex iwieġeb dwar il-kummenti li għamlu d-deputati Laburisti Edward Zammit Lewis kif ukoll Katja De Giovanni dwar il-Working Group il-waqqaf Robert Tabela sabiex tul dawn il-jiem jikkonsulta fuq l-abbozzi li jrid idaħħal tal-ippjanar. NetNews staqsa qabel xejn jekk jaqbilx mal-kummenti li għamlu żewġ membri parlamentari Laburisti. Fost oħrajn illi Zammit Lewis qal il m'hemmx dubju li ma jaqbilx mal-kompożizzjoni tiegħu fil-waqt li De Giovanni qalet li għandha fiduċja f'uħud mill-membri, ċewwe m'għandix fiduċja f'kulħadd. Madankollu minkejja r-rapporti tal-ġurnali u minkejja li dawn il-kummenti kienu fuq il-medja soċjali, il-Ministru saq illi ma kellux idea dwar xiex kienet jiġi mistoqsi minkejja l-kritika qawwija saħansitra miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kummenti ta' deputat Edward Zammit Lewis inti qabilt magħhom? L-kummenti tgħid. Kummenti illi għal Edward Zammit Lewis u li qablet magħhom id-deputat Katja De Giovanni. Tista' tgħidli l-kumment? Il-kumment fuq il-working group illi ma jafdawx il-kulħadd. Ma nafx għall-kumment. Jekk tista' tgħid il-kumment għax sinċerament ma nafx fuq x'qed tgħid. Immaġinu ġifier ma diskutejtux dawn iż-żewġ kummenti. Fuq x'qed titkellem, sinċerament ma fuq x'qed. Mela. Għal-aktar minn darba l-Ministru sostna li ma kellux idea dwar dawn il-kummenti biex Xkembri insisti li din il-kritika ma ġiġ diskussa fuq livell ta' grupp parlamentari. Fuq xiex ma diskutajniex, mhux qed tifhem x'inti tgħid. Il-kummenti ta' żewġ deputati Laburisti. Inti taqbel magħhom qabel xejn. Ma nafx fuq x'qed titkellem sinċerament. Fuq il-working group tal-element tal-planning qed titkellem. Ekku, Edward Zammit Lewis qal ma jaqbilx mal-għażla tal-working group tal-membri. Ma nafx ma rajx tal-kumment ma. U d-deputat Katja De Giovanni qalet illi tafda fuħut mill-membri. Ma tafdax f'kollha. Taqbel ma nafx inti tgħid. Għandek deputat Laburista li qed tgħid li ma tafdax, qed timplika li ma tafdax il-kulħadd f'dak il-bord. Jiena nerġa' ngħidlek ma rajtux dak il-kumment. Kummentat fuq il-kumment. Ma dak qed tgħid inti. 100%. Ma dak x'qed tgħid inti nerġa' ngħidlek. Jiena. Qalet id-deputat Wasqar li bħalissa d-diskussjoni tinsab fuq livell ta' konsultazzjoni biex Xkembri ammetti li ma jaqbilx ma' wħud mill-emendi li qed jipproponi l-Gvern minkejja il-Ministru Clint Camilleri stqar li jemmen li l-emendi huma kollha tajbin. Il-Kabinet qabel li ħajiftaħ dawn l-abbozzi għal diskussjoni. Bħalissa ġew preżentati fil-Parlament hemm ukoll perjodu għal kontrarju li qed tgħidu intom li kien hemm xi ħaġa partikolari rridna ngħadduhom malajr kemm jista' jkun fil-fatt ressaqnihom edin fil-fatt edin għal diskussjoni parlamentari, pero wkoll edin għal diskussjoni miftuħa. Ġifri ma taqbilx kif huma bħalissa? Jekk taqbel ma taqbilx. Le, mhix hekk, tant kemm mhux kwestjoni taqbel ma taqbilx, kwestjoni li inti għandek żewġ abbozzi, għandek ħafna emendi, għandek ammont sostanzjali minn dawk l-emendi li huma pożittivi ħafna li naqbel magħhom. Hemm emendi minnhom li jiena wkoll naħseb kif fil-fatt kienet diskussjoni fil-Kabinet. Bħal huma. Il-Kabinet kien hemm diskussjoni. Per eżempju, nistansi nsemmi l-kas li jinnaf waħda mill-emendi kienet li taħti poter lill-Ministru li jkun jista' jagħmel revival ta' permessi li spjega tpoġġiet hemmhekk vera mod ġenwin għaliex tpoġġiet minħabba sitwazzjoni li kien qalet fil-pandemija u kellna nużaw mekkaniżmu partikolari. Fl-aħħar ġimgħat kienu bost akademiċi esperti flimkien ukoll ma' edituri u l-Partit Nazzjonalista li kritikaw bl-aħrax l-abbozzi 143 u 144 li qed jinbotta Tabela u li qed jiġu deskritti bħal emendi li se jbidlu wiċċ l-ippjanar f'pajjiżna bil-għan li jagħtu aktar saħħa lil ftit għad-dannu tal-ħafna. Fost dawk li kritikaw il-mod kif qed jaħdem Robert Tabela hemm l-eks Ministru Edward Zammit Lewis fejn saħansitra mal-ġurnal Malta Today stqarr illi il-Prim Ministru għandu bżonn aktar xahar gris madwaru. NetNews staqsa lil Xkembri jaqbilx mal-kummenti bil-Ministru jistqarr illi mhux se jisprimi l-opinjoni tiegħu. Ma jien qed nistaqsi taqbilx miegħu. Dik hija l-opinjoni tiegħu, jien għandi l-opinjoni tiegħi. Ma taqbilx miegħu. Demokrazija. Sowet naqblu ma jekk nistaqsi jekk taqbilx miegħu. Skondu tgħid li taqbilx miegħu jew. L-opinjoni tiegħi m'għandix opinjoni. Sorsi miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista spjegaw ma' NetNews li s-suġġett tal-ippjanar kompla jiffumenta qasma bejn naħa u oħra fih dan il-Labor, partikolarment wara l-kritika ta' Joseph Muscat illi ddeskriva dan kollu bħala froġġa medjatika.